f'esternu. Tqis il-solar index li għandna f'Malta, tqis is-surface area. U tqis ukoll il-bjut kif huma, naħseb li ħafna indikazzjoni huma li ħanispiċċaw nimxu lil hemm. Hemm sistemi oħrajn, hemm wind energy, ġieli semmiet li nagħmlu wind farm, postijiet bħal wiet is-sikka, li hija possibilità wkoll, ovvjament wieħed irid ħares lejn ir-riskju li tagħmel proġett wieħed kbir u l-costs involuti. Hemm ukoll techniques oħrajn li huma daqsxejn iżgħar, natural ventilation fejn tista' tikkrea sistema li minflok tuża air conditioner, tuża circulation tal-arja mingħajr kost ta' xejn. Però tintun hemm ħafna challenges u hemm soluzzjonijiet u mbagħad aħna rridu nkunu bil-aqal biżżejjed li nagħżu soluzzjoni li huwa adattat għal pajjiżna binqas riskju u binqas ovvjament spejjeż. Jiena nirringrazzjak ħafna tas-sem tiegħek ukoll f'dan il-programm u issa se ngħaddu biex insegwu it-tielet feature li għandi ippreparat għalikom illum u se naraw ftit dwar l-istorja tal-bidu tal-Stirling Engines. Il-bidu tal-Stirling Engine. Robert Stirling ivvinta l-magna Stirling fl-1816 wara li diversi xjentisti oħra kienu ilhom jagħmlu attentati biex jivvintaw magna li taħdem b'arja jew gas minflok ilma jew likwidu. Fl-1818 Stirling beda Stirling Engine biex iwassal ilma f'barriera. Sal-1843 Robert baqa' jaħdem ma' ħuh James biex ikomplu jtejbu l-invenzjoni tagħhom sakemm bnew magna b'saħħa akbar li kienet tintużat f'funderija tal-ħadid Dundee. Dawn iż-żewġ aħwa kienu sodisfatti ħafna bl-invenzjoni tagħhom peress li ħasbu li l-Stirling Engine se tieħu post l-Steam Engine li sikwiet kien jisplodi l-boiler tagħhom f'dawk iż-żminijiet. Iżda madankollu l-Stirling Engine ma kienitx isservi ħafna peress li kienu jinqalawla xi komplikazzjonijiet wara xi żmien li tkun ilha taħdem. Pereżempju, il-magna fil-funderija li semmejna ta' Dundee kellha tinbidel wara 4 snin biss peress li ċ-ċilindru kien inbidel diġà 3 darbiet għax kien falla. Fl-istess funderija ġiet installata mill-ġdid Steam Engine minflok Stirling Engine. Hawnhekk l-aħwa Stirling kellhom diżappunt kbir. Wara l-1860 kien hemm inġiniera oħra li bnew Stirling jew Hot Air Engines għal ġar tal-ilma biex jipprovdu arja fl-organi tal-knejjes u affarijiet żgħar oħra. Wara li segwejna dak is-servizz issa qed niltaqa' mat-tielet mistieden tal-programm tal-lum. U nista' ngħidilkom li dan huwa l-iżgħar xjentist li qatt kelli fil-programmi tiegħi laboratorji qed nirreferi għal Luke Rizzo li anke kellna introduzzjoni għalih fil-profil fl-ewwel servizz f'dan il-programm. Jiena inselliflek Luke u anke lilek nirringrazzjak tal lqajt l-istedina tagħna biex ukoll tkun parti mill-programmi tiegħi laboratorji u smajna wkoll fl-introduzzjoni li Luke riċentament rebaħ kompetizzjoni dwar riżorsi naturali fiżiċi. Issa inti għamilt proġett illi meta wkoll konna qegħdin nitkellmu għaxina li Lukas l ma tajt forsi n-nannu dan ħeġġek biex tagħmlu dal-proġett għalli laqas kien jaf biss in-nannu fuq dal-proġett meta bdejtu u qaluli wkoll tal-familja tiegħu illi Luk huwa persuna li verament huwa xjentist għax iħobb iżarma u jibni u jara kif taħdem it-teknoloġija u għalhekk jiena ninteressa ruħi meta nsib anke studenti bħal dawn. Proset tassew, inti hawnhekk ġibtilna il-proġett li rebaħ dan l-unur u wkoll se tispjegalna kif jaħdem. Dan li ħadd l-iskola biex niddemonstraw l-kompetizzjoni. Issa. Hawnhekk qed nara plattina jew issa bawl. Le. Propi jgħaddix concentrator biex tikkonċentra x-xemx biex jaħdem b'solar mhux b'xemat u jkun economic u li m'għandix enerġija. Mela dan huwa tip ta' dish li huwa ileq biex il-dawl tal-enerġija jirriflettih. Fejn jirriflettih? Jirriflettih għad parti u la fokus. Mela l-fatt li qiegħed ġejja tont id-dawl li kollu qiegħed jiġi konċentrat fuq din il-biċċa. Issa hawnhekk xawġa din il-biċċa. Ġon dik ma tantx hekk arja qisu biss. Arja mela hekk hawn l-arja. Meta tisħon tagħmel il-pistons ta' ġewwa li jespandu jikkontraktaw u tibda ċaqla l-pistons u meta tagħti push start lil fuq l-ajwil taħdem. Ġifieri fil-verità di taħdem tħallija fix-xemx, nibdew naraw xi ħaġa ddum. Sħana ħafna ajwa. Proset. Ġurnata meta jkun hemm isħab u ma tantx taħdem sew. Issa inti di l-idea oriġinali minn fejn ġietek għax nimmaġina li tkun l-iskola kien hemm it-titlu tal-proġett. L-ewwel rajt ħafna nagħmlu jagħmluhom dawn. Imma mbagħad qisni hekk rajt minn xi x'ħan nagħmel u
provajt nqabbel solar ma li għamil Sterling Engines ta' Nano. Ġifieri provajt nikkombajnhom flimkien. Proset. Biex fl-istess ħin tkun solar u taħdem bla mingħajr ma taħli enerġija u tkun xi ħaġa ta' Sterling Engine ukoll. Interessanti. Issa inti naturalment meta kellek din l-idea oriġinali għat-teħra tajjeb mela naħdem dan il-proġett. Ovvjament it-tieni pass kien illi ssib ir-riżorsi. Ir-riżorsi x'għamilt biex takwissthom? Il-riżorsi ħadd ftit minnhom minn workshop li kellna antik u sibnihom hemmhekk konna dafnihom u speċi ta' restaurajnihom. Mbagħad il-magna affarijiet kienet biċċiet antiki minn magni ta' nannu tiegħi. Tajjeb, ġifieri nimmaġinak tħalt fl-istor bdejt titqalleb tara x'jattalik, tibni biċċa fuq l-oħra. Nisib biċċiet li kienu użaw jidhru li għadhom tajbin u tista' tużhom. Proset. Mbagħad kellhom bżonn ħafna natfa u affarijiet hekk u mbagħad irnexxielna naqduha flimkien. U waqt il-proċess inti taqqad biċċa mal-oħra mill-ewwel beda x-xogħol jibda jaħdem jew kellek forsi xi naqra ntopp il-emmulaw. Insomma, għax l-ewwel mingħajr dik isek ma tagħmel xejn u kellna naqra problema biex nagħmluha, imma mbagħad b'dawn nixxilna nagħmluha. Għax mingħajr ma taħdimx propju. Tajjeb, issa din, once li forsi tħallija ġurnata f'xemx illi tkun sħuna biżżejjed u tibda taħdem. X'tista' tagħmel biha? Tista' tabbadha ma' xi ħaġa? Għandek il-flywheel, u naħa l-oħra għandek biċċa wkoll tal-flywheel u tista' tabbad il-flywheel ma' generator li ġenera l-elettriku. Li b'dak il-mod tista' tuża ħafna. U dil-biċċa xar provajta? Le, s'issa ma provajniex għax ma kienx biżżejjed sħana. Tajjeb, ovvjament għax isserres in lejn il-jiem tas-sajf u forsi fis-sajf ikun hemm sħana biżżejjed. Issa jekk jirnexxielek tħaddem xi ħaġa tal-elettriku forsi tixal xi bozza żgħira u hekk nitolbok illi tikkuntattjana, ħalli anke aħna nkunu nafu daw il-proġetti kif ukoll qegħdin jimxu. U propri turi li qed taħdem billi dawwar il-flywheel. Turi li qed timxi ġifieri u mbagħad it-tieni pass huwa li tqabbada ma' generator. Proset. Issa inti jekk forsi qed tippjana xi proġetti oħra għall-futur. Jekk huma allura jagħmlu xi contest oħrajn hekk u nkun nixtieq nidħol fihom iva. U jekk mhux għall-contest. Mhux għall-contest iva, jogħġobni ħafna dat tip ta' għax jinbejjidna il-pappa tiegħek qalli li inti tħobb tesperimenta ħafna. Iva, għalek nishtiq meta nikber nsir inġiniera jew tal-elettriku jew mechanical. Għax jinteressawni ħafna dawn l-affarijiet. U dik kienet il-mistoqsija li kelli lesta lik l-oħra. Kont ħansaqsik inti x'tixtieq issir la tikber. U hemm forsi xi proġett li tammira li tajt jiena fil-futur nixtieq li dak il-proġett inwettqu. Insomma, m'hemm xi wieħed speċifiku jinteressawni ħafna Sterling Engines imma. M'hemm xi wieħed hekk daqshekk. Kolla jogħġbuni hu. Proset, għandek 13 sena milli kemm għandek fejn timraħ fil-futur u jiena nawguralek ħafna suċċessi fil-futur. Qed naraw ukoll it-trofew li inti rbaħt, proset. Jiena nixtieq nirringrazzjak ukoll tas-sem tiegħek b'dan il-programm kif ukoll nirringrazzja l-papa tiegħek u lin-nannu ħanaddu issa għall konklużjoni tal-programm għaliex 30 minuta issa għaddew ġmielhom. Wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm u nittama li l-informazzjoni kollha li kellna preparata għalikom kienet interessanti. Jiena nixtieq nirringrazzja kemm lil James, kemm lil Alex kif ukoll lil Luke tal-parteċipazzjoni tagħhom f'dan il-programm u lilkom illi seguna. Ħajru ukoll lil Chris Mizzi li jieħu l-filmati u jagħmel il-puntaġġ ta' dan il-programm, lil Gwida, lil Antenna, lil James Marsala u lil Education 22 u Television Malta. Niltaqa' magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Insellmilkom.